L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon kellu kliem ta' kundanna l-aġir tad-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina li applika għal villa bi swimming pool fuq Arto DZ. Pass li Tony Bezzina qatt ma kellu jagħmlu. Dikjerazzjoni li Falzon għamilha fuq il-programm One Week. Ma kellu japplika, għalhekk jirtira. Perit. Għax ma kellu japplika. Inti ex. Kif ġie żvelat mill-Gazzetta Kulħadd, il-Kamra fil-pjantar is-sottometta biex l-applikazzjoni tiegħu fuq Arto DZ se tiġi kkunsidrata qatt ma kienet teżisti. Fil-fatt, fir-ritratt mill-ajru tal-awtorità tal-ippjanar li saħansitra ġie ppubblikat minn Tony Bezzina nnifsu, il-Kamra ma tidher imkien. Iżda il-każ Tony Bezzina huwa każ ieħor li kompla jikxef l-ipokrizija tal-Partit Nazzjonalista. Bezzina, filli kien wieħed mill-awturi tad-dokument tal-ambjent tal-Partit Nazzjonalista u filli rid jagħmel żvilupp fuq Arto DZ. Però l-ixju naħseb illi meta din il-kussjoni kollha fuq l-ODZ u mhux ODZ. Tony Bezzina, siħbi Tony Bezzina, kollega, wara nuqqas kbir ta' sensitività li għamel l-applikazzjoni. L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon irreaġixxa l-inkonsistenza tal-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Busuttil li jitkellem li jrid standards għolja fil-politika iżda jonqos li japplikom meta d-deputati tiegħu jiffaċċjaw każijiet serji. La fuq ODZ. Simon Busuttil jandu ċerti prinċipji, però meta jiġi biex japplikom ma japplikomx mal-nies kollha l-istess. Il-min ikeċċih, il-min ħallih, il-min ma jagħtix każ, ġifieri dak issa jiġġudika l-poplu.